Traffiku kbir wara li Regional Road min-naħa ta' San Ġiljan lejn il-Kappara għamlet aktar minn 3 sigħat magħluqa traffiku. It-triq ingħalqet għal-ħabta 6:15 ta' filgħodu wara li ħareġ likwidu illi jiżloq ħafna u li kkawża problemi għal min juża triq. Membri tal-Protezzjoni Ċivili li tkellmu ma' One News qalu li l-likwidu kien diesel iżda ma kkonfermawx minn fejn ħareġ. Iżliq fit-triq reġjonali jikkawża 5 ħabtiet illi iżda ma kellhomx konsegwenzi serji. Is-sewwieqa kienu mħeġġa jużaw toroq oħra sakemm it-triq reġgħet infetħet għal ħabta tad-9 ta' filgħodu. Dan ikkawża traffiku kbir fl-inħawi ta' San Ġiljan u ta' Sliema b'serbu twil ta' karozzi jinġemgħu matul it-toroq. It-traffiku baqa' sejjer sa triq il-Kosta, il-Madlina, l-Kappara u tal-Balal u għalhekk bosta waslu tard tax-xogħol u tfal waslu tard l-iskola. Il-membri tal-Protezzjoni Ċivili marru immedjatament fit-triq reġjonali sabiex ineħħu iżliq. Il-Pulizija wkoll marru fuq il-post biex jikkontrollaw it-traffiku. Triq li mgiret li minħalluqa twassal għal Marsa wkoll għamlet xi ħin magħluqa. Dan wara li ħareġ żejt minn karozza li kienet involuta f'ħabta ma' trakk tal-ġebel. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident iżda triq ingħalqet ta' traffiku bejn is-6:30 u s-7 ta' filgħodu biex ikunu evitati inċidenti oħra.